Minn barra f'Tabarkat id-drenaġġ isirlu trattament ukoll fit-Tramuntana ta' Malta, kif ukoll f'Għawdex. Dan biex id-drenaġġ kollu ta' Malta u Għawdex ikun trattat qabel jintefa' l-baħar. L-għan li għalih inbnew dawn l-impjanti huwa biex id-drenaġġ li qabel kien imur direttament il-baħar issa jiġi ittrattat ovvjament biex il-baħar ma jibqax jiġi kontaminat. L-impjant ta' tisfija tad-drenaġġ ta' Għawdex beda jopera f'Novembru tas-sena 2007, filwaqt li dak ta' Tramuntana beda jopera lejn Ottobru tas-sena 2008. L-impjant ta' Tramuntana jinsab f'Taċċumnija, limiti tal-Mellieħa. Taċċumnija jinġabar id-drenaġġ kollu li jiġi minn San Pawl il-Baħar, il-Qawra, Buġibba, imbagħad għandek il-Mellieħa u l-Imġar u l-Manikata. L-impjant tal-Mellieħa ġie finanzjat kollu mill-5 protokoll Taljan. Hawnhekk fl-impjant tal-Mellieħa ikun trattat id-drenaġġ tan-naħa ta' fuq ta' Malta. Dan l-impjant huwa ħafna iżgħar u anke għandu teknoloġija differenti minn Tabarkat, teknoloġija aktar konvenzjonali. Ovvjament, meta d-drenaġġ kien imur direttament il-baħar, dan kien inniġġes il-bajjiet. Ovvjament, ħafna minnhom ma kinux ikunu tajbin għall-hawn għal ħafna tul ta' żmien. Il-baħar ħarruh ukoll. Ovvjament kien joħroġ id-drenaġġ hemmhekk ġiet il-baħar ukoll, mhux ittrattat, u l-impatt li kien hemm, l-impatt negattiv li kien hemm fuq dawn il-bajjiet ġie eliminat. Dan kif kien il-baħar qabel inbena l-impjant, meta drenaġġ kien jintefa' direttament mill-Katusi lejn il-baħar. U dan l-istess baħar issa. Baħar li m'għadux perikolus għall-lawwiema u għall-għaddasa. Għall-inqas meta tinżel hemmhekk ma tlaqqatx xi infezzjoni f'widnek. Il-trattament ta' drenaġġ ma jsirx biss fil-Gżira ta' Malta, anzi l-ewwel impjant f'pajjiżna kien sar f'Għawdex, fil-post imsejjaħ Ras il-Ħobs. Hawnhekk f'dan l-impjant f'Ras il-Ħobs jinġabar id-drenaġġ minn madwar Għawdex kollu, jiġi trattat b'teknoloġija simili għal dik tal-Mellieħa u mbagħad l-ilma li jitnaddaf jintefa' l-baħar. L-impjant Għawdex ġie kofinanzjat minn fondi tal-Ewropa ta' qabel is-sħubija, kienu tawna 51% tal-valur tal-proġett. Il-baħar li fih jintefa' l-ilma trattat minn dan l-impjant tant huwa nadif li sar sit popolari ħafna mal-għaddasa. Ras il-Ħobs darba beda jitratta il-drenaġġ biex jitrattatu l-ilma li jinxtaħat illum huwa ilma nadif. Il-dive site Ras il-Ħobs issa saret waħda minn dawk il-dive sites madwar Għawdex li ta' spiss iżuruhom ħafna għaddasa. Li hemm sabiħ Ras il-Ħobs hija għandek issa xogħol dive għax tista' tinżel bil-karozza. Tista' tilħaq fond sa iktar minn 100 metru 10 minuti biss hawn mill-barra. U fejn jidħolu la technical diving dawk id-divers li jħobbu jesploraw il-baħar fil-fond fejn jużaw mixed gas bodi arja mħalta taħlita ta' gassijiet u rebreathers, hemmhekk huwa training ground importanti. U da jista' jilħu wkoll mill-art li vodi li m'għandek spejjeż li titmur b'dajsa. Minflok jintefa' drenaġġ li ħameġ il-baħar, illum jintefa' ilma nadif li ma jħassar xejn miż-sbuħija naturali tal-baħar.